Laqda regatta nazzjonali ngħatat dera ġdida inkluż logo ġdid lejlet ir-regatta ta' jum il-Ħelsien ta' nhar it-tnejn li ġej. Il-President tal-Laqda Franco Scicluna qal li tul dawn l-aħħar snin ir-regatta ġiet segwita minn 30,000 set ta' televiżjoni u dan kien riżultat inkoraġġanti ħafna. Għar-regatta tal-Ħelsien u ħabbar li se tkun qiegħda terġa' tidħol fis-seħħ is-sistema tal-arbdu tas-sinjali kif kien isir fl-antik. Waqt li f'dik ta' Settembru li ġej se jsir avveniment kbir fuq il-moll biex il-klabs jippreżentaw il-qaddifa tagħhom. Scicluna ringrazzja lill-Ministru responsabbli mill-Sports Clifton Grima, l-entità Sports Malta u l-Valletta Waterfront tas-sosten kontinwu tagħhom. Naraw anke interess mill-midja internazzjonali fejn din ir-regatta ħajkonna wkoll preżenti midja Ġermaniża fejn ħajatu rapportaġġ fuq ir-regatta tagħna. Ir-regatta tagħna hija unika fid-dinja, mhux fl-Ewropa biss, hija tradizzjoni sportiva illi m'hawnx bħala. Id-dajes tagħna huma uniċi. Il-Ministru Grima li kien preżenti għat nedija qal li dan ir-rebranding tal-Għaqda Nazzjonali juri li distretti waqda nazzjonali li huma ħajjin u li qed jaddattaw ma' żminijiet biex jilħqu iżjed udjenzi saħansitra minn barra minn xtutna. Dr. Grima ringrazzja li dawk l-entitajiet u individwi kollha li huma involuti. Regatta hija parti importanti ħafna f'dak li huwa l-kalendarju sportiv ta' pajjiżna u allura huwa importanti li jkollok kollaborazzjoni bejn Sport Malta l-istess għaqda tar-regatta u anke diversi distretti illi jieħdu sehem kif ukoll kellha kollaborazzjoni bejn diversi entitajiet u awtoritajiet governattivi illi ħadmu jitfid sabiex dan l-avveniment illi tant ikunu qegħdin nistennew bil-ħerqa ikun wieħed ta' suċċess.